il-ħajja ta' Annabel tiġi lura normal. Fuq ix-xogħol, mal-familja, mal-ħbib li tant kienu qrib tagħha fl-ar żminijiet. Imma f'Marċ ta' 2008 erġajt għamilt scan għax tagħmel scans ħafna drabi. Għamilt scan u tumor reġa' tfaċċa issa mhux fl-ispina, l-ispina veru telaq, imma fil-pulmun. Din l-aħbar li l-Annabel tixxukja. Kont veru diżappuntata. Hemmhekk bkejt, hemmhekk ħatta wkoll malna li tant inħobb imma spiċċajt iġġieled miegħu. Bdejt ngħidlu ma kif jista' jkun? Iċċelebrajla daqshekk. In-nies daru lejk permezz ta' dal-fejqan li ġibt fil-ħajja tiegħi. X'ħan ngħidulhom issa? Ta' letdown kbir, insomma. U dik il-paċi li kienet tant qed takkompanjani minn Jannar ta' 2007. Bdejt inħossha bil-mod hekk titlaq li. Waqgħet f'self pity u bdejt ngħid għaliex tajjeb li ngħid li meta jiena ġej diagnosed il-mulej ma tlux. Imma għaliex jien, mulej għaliex jien. Ngħidlu jekk mhux jiena, mhux ħaddieħor speċi jiena m'iniex speċjali biex ma nimraċċ. Meta fejjaqni qatlu ma għaliex li fejjaqt mulej, ma fejjaqx il ħaddieħor. I mean I was happy with. Taf kif kont ferħana bil-marda tiegħi għax il-marda li kabritni, li għamletni nies, li għamletni tatni l-ħajja l-marda tiegħi. U saqsejtilu dik, ġifieri vera kont tajba malla, bad f'daqqa waħda nerġgħu ngħaddu minn dan il-pari kbir. U hekk kelli din ir-rabja, din il-feeling ta' kważi vendetta hekk. Kif jista' jkun nerġa' nimrat u nerġa' ngħaddi minn dak kollu li għaddejt għax issa naf minn xi għaddejt u chemotherapy u raġġi mhumiex sbieħ, assolutament mhumiex sbieħ u rrid nerġa' nitla' l-Ingilterra, rrid nerġa' nsib flat u rrid nerġa' ngħaddi minn komplikazzjonijiet kollha. Imma ma kontx kontenta hekk u niftakar darba minnhom. Erġajt mort hekk nitlob fis-sodda tiegħi, fil-kamra tiegħi. U ftakart li Ġesu ma wedniex ħajja mingħajr slaleb, mingħajr dbatija. Imma wedna il-preżenza tiegħu li hu ħajibqa' magħna sa l-aħħar. Il-ħajja ma tistax tgħixha mingħajr ma dbati, hija parti mill-ħajja. Il-dbatija hija parti mill-ħajja. Imma il-weda ta' dan Alla li qiegħed magħna l-ħin kollu hija veru, jiena mort. Jiena thank God sħabi, il-familja tiegħi akkumpanjawni kull imkien. Kelli mħabba tremenda. Però ma setawx jiġu miegħi meta jiena qed nagħmel scan, ma setawx jiġu miegħi meta jiena qed nieħu raġġi. Però da Ġesu kien miegħi. Il-preżenza tiegħu baqgħet miegħi u baqgħet issostini sal-lum inħossni hekk mimlija bih. Din il-preżenza din hija l-weda li għamilli, mhux mingħajr salib, imma din il-preżenza. Daħ sostnini. U rġajt hekk għatlhom lej kemm jiena ċuċ ma nafdakx. U rġajt dejt nafdaħ bil-ħajja tiegħi. U rġajt dejt nimxi l-qoddim, u rġajt dejt niġġielet, u mort l-Ingilterra u għalkemm is-sitwazzjoni diffiċli il-xewqa tal-ħajja, rrid ngħix, rrid nibqa' niġġielet.